Din hija l-istorja ta' kif l-ilma mhix majjar u mhix xita spiċċa joħroġ minn ġo vit. Mingħajr l-ilma ma jeżisti xejn. Kieku id-dinja hi deżert. Għax apparti li nxorbu aħna. Grazzi, jixorbuh l-annimali u ixtili. Issa, fejn tagħmel ix-xita, din mhux problema. Però fejn rari tagħmel iftit, tista' tgħid li kull ċivilizzazzjoni fid-dinja tikber jekk hemm il-darba ikollha l-ilma viċin. Ma d-dinja kollha se nsibu installazzjonijiet differenti li ġejjin mill-qedem. Fejn hemm ilma b'abbundanza, l-inkwituwa kif se jżomm l-ilma milli jifqalek li liqi u jerriqlek id-djar. U allura se nsibu l-użu ta' digi u għadajjar artifiċjali. Tħaffru wkoll bosta minni taħt l-art biex dan l-ilma żejjed ikun jista' jitwassal postijiet fejn hemm iktar bżonnu. Dan tista' tgħidlu hydraulic engineering. Però l-ilma mhux qiegħed biss għax-xorb, imma jekk immorru lura fi żmien l-inkas, kellhom diġà postijiet fejn wieħed seta' jmur jagħmel day by the pool. Illum nużaw l-ilma anke biex neħilsu minn dak li mpoġġu f'dan. Tara wkoll palazzi kbar, b'faski kbar tal-ilma, bħalmen Versailles, li kienu jissimbolizzaw ir-rikezza. Għaliex sa minn dak iż-żmien li jkollok l-ilma d-dispożizzjoni tiegħek kien meqjus bħala lussu.